It-traffiku f'Jannar mill-Ajruport Internazzjonali ta' Malta ammonta 379,335 passiġġieri, jiġifieri żieda ta' 3.6% fuq l-istess xahar tal-2019. Filwaqt li dan ir-riżultat huwa wieħed li jawgura tajjeb għall-irkupru tal-ajruport, dan l-ammont ma qabilx it-traffiku ta' Jannar 2020 li baqa' l-aktar Jannar impenjattiv għall-Ajruport Internazzjonali ta' Malta, dan meta kienet għadha ma faqqitx il-pandemija. Ċifri maħruġa mill-Ajruport Internazzjonali ta' Malta juru li kważi 77% tal-postijiet disponibbli fuq it-titjiriet minn u lejn l-Ajruport Internazzjonali ta' Malta kienu okkupati matul ix-xahar ta' Jannar, riżultat li wera li d-domanda għall-ivvjaġġar baqgħet b'saħħitha. Madankollu huwa mistenni li din id-domanda tibda tbatti matul il-bqija tas-sena. Filwaqt li f'Jannar kien hemm titjiriet mill-Ajruport Internazzjonali ta' Malta lejn 31 suq differenti, l-Italja żammet posta fil-quċċata tal-lista b'85,618 il-passiġġier. Ir-Renju Unit kien fit-tieni post segwit minn Franza, il-Polonja u l-Ġermanja. Is-suq Ġermaniż li sa issa kellu rkupru batut ċeda ir-raba' post li kien ilu jokkupa diversi xhur lill-Polonja. Minkejja li kien hemm aktar postijiet disponibbli fuq it-titjiriet minn u lejn il-Ġermanja, differenza sinifikanti fl-okkupanza ta' dawn il-postijiet, jiġifieri ta' 92% fil-każ tal-Polonja u 77% fil-każ tal-Ġermanja, waslet sabiex tal-ewwel qabeż lill-Ġermanja b'695 passiġġier.